Matul l-għodwa tas-Sibt, id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fetħet il-bibien tagħha għal pubbliku li ġibih ġaru bejn l-10:30 u n-nofsija biex jagħti l-iskambju tal-awguri tal-miliet u s-sena l-ġdida flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, kif ukoll il-Viċ Kapijiet David Aġus u Robert Arrigo, kif ukoll is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Fost il-membri tal-pubbliku spikkat iżjara ta' ċkejken Zabbari Eli Mallija, Iben Fallin Mallija u n-neputi ta' Graziella Mallija li ħallew din id-dinja aktar kmieni din is-sena meta kienu involuti f'inċident fatali fl-imġar li ħasat il-ħajjiet tal-qom u bint. Minn barra l-membri tal-pubbliku ġew biex jagħtu l-awguri tagħhom delegazzjonijiet minn diversi korpi kostitwiti fosthom il-President tal-GRTU Paula Bela u Philip Fenech, Viċi President mit-Taqsima tat-Turiżmu u d-Divertiment tal-istess Union. Taw l-awguri tagħhom ukoll bosta deputati parlamentari fosthom Carmen Subbonici u Tony Bezzina u bosta membri tal-Kumitati Sezzjonali. Magħhom ingħaqdu s-sindki u l-Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti wkoll biex jagħtu l-awguri tagħhom kien hemm diversi attivisti u membri tal-Kumitati fil-Ferat tal-Partit Nazzjonalista fosthom it-Team Start, l-APAN, l-MMPN, il-Kulleġġ Kunsilliera, il-Forum ta' Negozji Żgħar, l-MZPN u s-Solidarjetà ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista. Taw ukoll l-awguri tagħhom il-kandidati tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista fosthom Francis Zamid Dimek, Charles Bonello u Mario Rizzanaudi.